aħna għandna żewġ djar Bejrut. Waħda minnhom hija xi 500 metru l-bogħod. U l-oħra fejn noqgħod jien hija xi kilometru 200 metru l-bogħod. Jiena kon f'dik id-dar, konna jiena fi 11 solar, hemmhekk għandi l-uffiċċju tiegħi, u kont qiegħed f'kamra in-naħa tal-port. Meta saret l-isplużjoni, smajna splużjoni żgħira, mbagħad splużjoni ħafna ikbar, u l-isplużjoni ħafna ikbar jiġi t-tieqa kbira li hemm fil-kamra, kull ħġieġ kollu tar il-ġewwa. U jiena u dak li kont qed taħdem miegħu biżna l-art biex nipprovaw jiġifieri nipproteġu ruħna kemm jista' jkun. Għext li Libanu mill-87 u kont hawnhekk fi żmien gwerra, kont hawnhekk ukoll waqt il-gwerra waqt il-ġlied li kien hemm bejn Hizbullah u Iżrael fil-2006 u kont ukoll mhux il-bot wisq minn kemm il-car bomb, jiġifieri splużjonijiet imdorin għalihom. Imma ħaġa ta' din il-qawwa qatt ma rajt. U s-soltu meta jkun hemm dan it-tip ta' splużjonijiet ta' car bomb jew anke xi bombi, il-ksir ikun fi post illimitat. Id-darba tal-għaġeb kemm hemm tiksir Bejrut kollha u anki sa 3-4 kilometri l-bogħod. Disperazzjoni. Ħafna nies tilfu id-dar tagħhom, ħafna nies kellhom jitilqu minn fejn joqogħdu. Aħna id-dar tagħna sofrita li jiġifieri il-ħġieġ kollu nkiser u bibin ġewwa kollu nkisru. Imma tara postijiet iktar qrib, tara djari li waqgħu. Meta tara ritratti ta' nies li qed kollhom demm qed joħorġu biex imorru l-isptar biex jistgħu ifejquhom tal-għaġeb. L-isptarijiet huma overwhelmed, hemm żewġ isptarijiet kellhom jagħlqu għax kellhom dannijiet kbar, żewġ isptarijiet kbar minn naħa ta' Bejrut, u s'issa għadhom in-nies qed isibu nies. Suppost tara l-armata fuq it-triq, hemm ċerti postijiet fejn wieħed ma jistax imur. Naħseb li hemm field hospitals li ġejjin minn pajjiżi ħbieb tagħna, imma li jrid ikun hemm biex il-Libanu jista' jmur quddiem issa trid ikun hemm fondi enormi internazzjonali. Id-danni ħajkunu ta' mijiet jekk mhux eluf ta' miljuni ta' euros. U Libanu m'gandux biex iħallas laqqas biss id-djun tiegħu. Jiġifieri jekk mhux se jkun hemm għajnuna kbira mondjali lejn Libanu, in-nies se jibqgħu jsofru u ħafna nies qed isofru. Ħafna nies saru mingħajr djar, imma almenu bniedem mejjed, hemm xi 100 jekk mhux iktar ma jafux fejn huma, hemm xi 4,000 feriti tal-għaġeb. Biex taħseb kif il-kriżi ħafna nies il-Libanu għandhom il-flus tagħhom fil-bank bi flus barrani, jew bid-dollar jew bil-euros. Ma nistgħux nieħdu dak il-flus. Il-flus huwa fil-bank u l-banek mhux qed jagħtuhulna. Jekk inti għandek flus bil-moneta lokali, jagħtuk ftit. 50% min-nies saru bla xogħol. U l-Libanu huwa post li hemm middle class kbira ħafna qawwija ħafna. Din kollha spiċċat. Żid fuq il-kriżi ekonomika il-pandemic tal-Covid, illi għamlet shutdowns, nies bla xogħol iktar u iktar, u issa din veru ma kenniex bżonna.